Propju kelli l-opportunità niġi nżur il-presepju li sar propju ġewwa il-Mużew tan-Nadur li rridu ngħidu wkoll ġie awarded bħala l-aktar presepju għoli mid-daqs indoor mill-Malta Records u għaldaqstant ukoll hawnhekk irnexxielhom jiksru rekord fejn jidħol il-bini tal-presepi, però aktar minn hekk ukoll dan huwa wieħed mill-ħafna esibizzjonijiet u mill-ħafna attivitajiet li propju qegħdin jittellew ġewwa Għawdex tul dawn iż-żmien festa tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. U għalhekk huma attivitajiet u inizjattivi bħal dawn li huma importanti mhux biss għall-popolazzjoni lokali, mhux biss għall-Lawċin sabiex jitlu fl-ispirtu tal-miliet, iżda wkoll dawn iservu bħala attrazzjoni għal dawk kollha li jiġu jżuruna tul dawn il-fest imod partikolari ħutna Lawċin u anke anzi ħutna l-Maltin u anke dawk kollha it-turisti li jkunu hawnhekk propju tul dan il-perjodu. Jiena hawnhekk ġewwa l-Mużew tan-Nadur żgur li għandi post speċjali f'qalbi għaliex kien propju l-mużew li qattajt ħafna snin minn ħajti fit-tfulijiet nattendi hawnhekk. Għaldaqstant huwa żgur ta' pjaċir għalija li llum qed nerġa' nkun hawnhekk fost ħafna superjuri u mill-għalliema li kienu jgħallmuni u wkoll inġeddet il-memorji sbieħ anke f'dawn il-festi.